Mawċin għal messaċ il-lejla iħor minn ġewwa River of Love. Inħeġġiġkom biex tissimaw bil-widna spiritwali u bil-reqqa. Il-messaċ tiegħi lejla ħanejdilkom minn issa it-titlu tiegħu. Il-titlu tiegħu huwa Ir-ritmu tas-seba'. Tan-numru 7. Tas-seba'. Ir-ritmu tas-seba'. Dan huwa messaġġ profetiku li jalla il-mulej kellimna l-koll minnu, pero mux il-knisja biss. Il-knisja kollha ta' Malta u Għawdex u l-aħwa kollha li din fi madwar id-dinja li jitkellmu bil-Malti, għax ovvjament bil-Malti l-lejla ħajkun. Għalhekk kulħadd jitlob miegħi, jitolbu miegħi u jitlob minn qalbek biex ma jkunx biss messaġġ li inti takkumula għarfien minnu, imma li jkun messaġġ li inti tikber minnu. Missi Qaddis kellimna l-lejla mill-kelma Qaddisa tiegħek. Jina lest nirċivi l-kelma tiegħek. U Spiritu Qaddis għatini rivelazzjoni ta' dak li inti ħatejt mill-qaddej, mill-fom tal-qaddej tiegħek. Tkellem mill-fom tal-pastor u tkellem mill-vuċi tiegħek. Mhux il-biss il-vuċi tal-pastor, ma l-vuċi tal-Ispiritu Santu. Sew għal dan iż-żmien u sew għaż-żminijiet kollha u għad-dinja kollha. Speċjalment il-ġisem ta' Kristu madwar Malta u Għawdex u għall-familja kollha tar-River of Love kull fejn jinstabu. Dan nitolbuk għall-glorja tiegħek. Iva mulej Ġesu lest nilqa' l-kelma qaddisa tiegħek u nemmen li qatt u qatt iktar ma nkun l-istess iktar. Fissem Ġesu Kristu. Amen. Morru fi ktieb ta' Tinis Latin. Tinis Latin. Il-lejla il-messaġġ li huwa fuq ir-ritmu tas-seba'. The rhythm of 7. The rhythm of 7. Profetikament fil-Bibja, fil-Ludi, il-numri kollha għandhom numri sinifikat profetiċi. Is-seba' huwa propju dak li aħna jdulu il-numru tal-la. Kemm minnkom għandkom in-number plate 777? Kemm minnkom nara? U għed bissa għax naf li għaw bosta li għandhom il-numru 777. U ħafna drabi jagħmlu hekk minħabba li aħna nemnu li n-numru 7. Sajna nemmen li n-numru kollha tal-la, ta' m'hemm xejn minnhom tad-demonju. Imma n-numru 7 wara l-lum ħatħarsu lejh definitely mod differenti. Għaliex is-seba' ħanidilkom xi jfisser in-numru 7 alludi għal mentalità ludija. Isimgħu xi tfisser il-kelma in-numru 7. Number 1, in-numru 7 tfisser mistrieħ. Mistrieħ. Infatti, fil-kreazzjoni, is-seba' jum kien il-jum tal-mistrieħ. Fil-kreazzjoni. Meta tisma' il-numru 7, għandu x'jaqsam mal-mistrieħ. U għaliex il-mistrieħ? Għaliex is-seba' wkoll ifisser kompletezza. Completion. Xi ħaġa li ġiet kompluta. Il-numru 7. Il-numru 7 ifisser ukoll perfezzjoni. Perfezzjoni. Il-numru 7 ifisser ukoll preparazzjoni għal-rebħa. Il-numru 7 ifisser il-preparazzjoni għal-rebħa. Xi ħaġa interessanti wkoll li n-numru 7 fil-Ludi kif jinkiteb qisu s-seba' tagħna, infatti qisu s-seba' tagħna. Imma l-kelma bil-Ludi tfisser in-numru 7 arma, weapon. Arma. In-numru 7 ħatifmuha. Kif jispiċċa l-messaġġ ħatifmuha. Kemm importanti li jiena u inti naqbdu ir-ritmu tas-seba'.
kemm importanti profetikament għalik u għalija biex aħna jwettaq f'ħajjitna dak li Alla jrid minni biex jina u inti nkunu ikkompletajna, perfezzjonajna, fejn aħna nkunu verament lestejna dak u wettaqna fil-kompletezza dak li Alla għandu għalik. Is-seba'. Fil-Bibja għandek ħafna seba'. Seba' tiem. Għandek anka fil-Apokalissi, għandek il-numru 7 kemm minn darba. 7 kastigi, 7 bowls. ħafna seba'. Ġesu jitkellem fuq is-seba' għal 70 darba taħfi. Għaliex seba'? Għaliex seba'? What is the big deal? X'inhu l-misteru tas-seba'? Mur fi ktieb ta' kapitlu tieni Slatin. Waqt li intom tmorru hemmhekk, ħanfakkarkom ukoll ħajdilkom vers, tistgħu issibuh jekk tridu jew kellha ġast tisimgħu u tikdbuh iktar tard. Fi ktieb ta' Ġenesi kapitlu 33 hemm l-istorja ta' meta naraw malaj. Ġenesi 33. Meta Ġakob mar lura għand ħuħ Iso, jew Esaw bil-Malti, biex jismawni, jitolbu maħfra, għax kienet arrabieħ. U l-Bibja tgħidlek vers 3, dal-numru interessanti, 3, 3, 3. Ġenesi 3:3.3. Hawnhekk tgħidlek li ju għadda qabilhom u nxteħet wiċċu fl-art għal 7 darbit sakemm wasal ħdejn ħuħ. Għaliex Ġakob qabel ma għand ħuħ Iso 7 darbit niżel għal-kubtejh jitolbu maħfra. Il-numru 7, mokka ma waħda, huwa wkoll il-numru tar-rikonċiljazzjoni. Il-numru tar-rikonċiljazzjoni. Il-numru, il-lezzjoni, ħanilkom dal-messaġġ ħajkollok bżonnu s-sena d-dieħla, ħajkollok bżonnu s-sena l-oħra, ħajkollok bżonnu 20 sena oħra. Għaxa dan huwa messaġġ profetiku li jiena u inti jekk irridu niġu promoted il-mod talla, ma kulħadd jgħid il-mod talla. 7 irid ikun numru ċentrali f'ħajtek. Għax huwa numru tal-umiltà. Huwa numru li in Alla qed jgħalmek tinżel, meta taħseb li wasalt biżejjed jgħidlek inżel iktar. U meta taħseb li inti għamilta, inżel iktar. Issa, meta aħna nibdew nifhmu għax ħafna midrabi aħna meta nisqu lej il-mulej nimtlew b'entużjażmu u xi ħaġa sabiħa. Għax importanti jekk vera tqajt ma' Ġesu ma jistax ikun kummejjed, bil-forza jkollok l-entużjażmu. U hekk għandu jkun. Però in-numru 7 għal-ludi huwa numru ta' rebħa għat-taqbida. Rebħa għat-taqbida. Jina u inti għanna taqbida kull-jum. Taqbida kontra l-ġisem. Taqbida kontra il-perċessjoni. Kif tifima, kif tara, x'taħseb int, x'l-opinjoni tiegħi, x'inħoss. Għandek battalja fil-ħajja tiegħek kuljum maħutek, Kristjani. Għandek battalja kuljum ma' dawk ta' fuqek. Sew fid-dinja, jekk hux il-boss tax-xogħol tiegħek, u anke ma' dawk li huma fuqek spiritwalment fil-Knisja. Meta jgħidlek battalja mhux bil-forsa tiġġieldu bil-ponta, number 1 dak it-tip ta' ġlied suppost fil-Knisja ma jeżistix. Imma battalja. U l-battalja mhux inti kontra l-pastor, jew inti kontra ħuk, jew inti kontra l-boss, jew inti kontra l-mara, jew inti kontra l-raġel, inti kontra inti. Inti kontra inti.
انت نفسك. مبتليت في المينستيرو كل يوم، مبتلية كونترا تياك في المينستيرو، في الشغل اللي الله سيح لك باش تعمل، في الشغل اللي انت في المينستيرو، في العدي اللي انت قاعد تعمل. مبتلية كونترا السوتشيس على الهاي تك. ما الريسبوستا هي النمرو 7. انت تراينا في كولتورا نرنجراتساو الله عندنا ħafna barkiet وهنيدلك مالطا عندنا ħafna ħażin però عندنا ħafna tajjeb. nirringrazzja الله għat-tmexxija li għandna f'pajjiżna, dak mhux jfisser ma jagħmlu żbalji għax turrun jagħmlu. Imma ħdej pajjiżi oħra we are doing well. U dak ma nagħtux mertu lill-ebda partit b'kull rispett lihom. Nagħtu mertu għax nemmel jew f'Malta hawn ħafna, irrelevanti kemm hemm marfin jew le, imma nemmel jew ħafna li f'Malta jħobbu l-Ġesu. Amen? Forsi ma jafux dak li tafu inti u jiena nafu, imma hemm ħafna jħobbu l-Ġesu. Forsi ħafna imma jħobbu l-mulej. Amen? U nemmen li din hija barka ta' tira barka fuq pajjiżna. Amen? Maltin u għawċin komplu żommu għajnejkom fuq Ġesu. Għaliex iktar ma nħobbu l-Ġesu, iktar ma ndaħlu l-Ġesu f'ħajjitna, iktar il-barka tiġi fuq pajjiżna. Amen? Halleluja. Meta jiena u inti nitrabbew, tiġġana fuq kollox, jew għandna kollox, jew naħsbu li għandna kollox. Ħanirgom ħaġa ħwa. Meta jiena u inti nifqu niġġieldu, nibdew nitilfu. X'jiġifieri nibdew nitilfu? Nibdew nitilfu għaliex, meta inti ma tiġġielidx, l-affarijiet li ma tiġġielidx għalihom tieħodhom for granted. Ġieli skoprejta di? L-affarijiet li inti ma tiġġielidx għalihom titlifhom għax tieħodhom for granted. Illum il-ġurnata u inti idin hawnhekk River of Love, idin hawnhekk Malta, idin hawnhekk fejn aħna fl-istat tagħna tas-soċjetà, għaliex xi ħadd qabilna ġġielet għal dak li għandna llum. Jiena u inti ma nistgħux inkunu dik il-ġenerazzjoni li aħna komdi għax xi ħadd qabilna ġġielet għalina u aħna nifqgħu nqogħdu nirrelaxjaw. Aħna rridu niġġieldu għall-ġenerazzjoni li jmiss. Qed tifhmuha? Biex għaliex jekk ma tiġġielidx għal dak li għandek, int titilfu awtomatiku. Anka l-fatt li titilfu bil-for grantedness jgħidulu, għax tieħu l-affarijiet for granted. Qed tifhmuha? Alleluja. Allura jiena u inti rridu napplikaw il-numru 7 kontinwu fil-ħajja tagħna li alludi fil-moħludi il-numru 7 hija arma għat-taqbida u għar-rebħa. Halleluja. Jekk aħna rridu naraw il-Knisja tikber, jekk aħna rridu qawmin spiritwali, number 1 il-qawmin spiritwali tibda mill-familja tiegħi. Tibda mbagħad fil-familja River of Love, tibda mill-familja tagħkom. Jekk aħna rridu qawmin spiritwali u rridu unità bejni u bejn Marti u Wulidi. Bejna bħala aħwa ta' River of Love, Malta u Għawdex. Bejna ta' River of Love, Malta, Għawdex, l-Italja, Pakistan, Uganda u Kenja. Jekk aħna rridu l-unità, irridu napplikaw numru 7. Jekk aħna rridu naraw l-unità, mhux konformità, unità. Unità bej Kristjani. Il-Kristjani jridu japplikaw il-numru 7 kuljum f'ħajthom. Ftakar, x'għamel Ġakob ma' Eżaw? 7 darbiet kellu jinżel għal-kopte u jitlob mafra. Għaliex? Għax ried jirrikonċilja ma' ħuh. Ried li ħuh u ikunu ħaġa waħda. Għalhekk b'din l-arma jiena u inti niġġieldu biex nibqgħu ħaġa waħda, nibqgħu uniti fi Kristu Ġesu. Amen. U ħanejdulkom ħaħwa, illum iktar u iktar ma jiena kont qed nistudja u nipprova dar il-messaġġ u qed naħseb issa stess, għax qed ngħid jien stess. Qed ngħid in-nies li rajt jaqgħu matul is-snin Kristjani żgur għandhom bżonn jisimgħu dal-messaġġ. U jekk inti ma tiġ taqa' fil-jiem li ġejjin, għandek bżonn tapplika dal-messaġġ. Għax inkella ssir parti mill-istatistika. Żomm postok, sib postok, umilja lilek innifsek, itgħallem ikkomunika, itgħallem irralata,
id-diversità mhix xi ħaġa li Alla kontra tagħha. Anzi, fid-diversità għax aħna kollha differenti, aħna kollha uniċi. Id-diversità taqadna fi Kristu. Amen? Però sfortunatament li tkisser id-diżunità hija l-orgolju, l-arroganza, il-pride. U sfortunatament il-gburija, il-pride hija xi ħaġa bħalma xi ħadd qal. Il-gburija hija bħal meta jkollok taħt idejk jintnu. Kulħadd ixomma barra in stess. Ġilint għajtu ma' brother u ma' sister, da kif qed jissapporti dir-riħa fuq jew fuqha. Għax ir-riħa tiegħek stess ma xommix. Il-pride fik innifsek int ma xommix ħadd ieħor jara fik. Alla jara fik. U kollha kemm aħna niġġieldu il-pride. Kollha kemm aħna kull jum nitqabdu l-gburija. Kull jum. Fit-tieni Slaten kapitlu 5. Ħammorru. Ħanaqraw l-ewwel ftit versi u nkomplu nitkellmu fuq dawn l-affarijiet. Spiritu Santu tkellem int minn fommi u tkellem mal-poplu tiegħek. Naaman, il-kmandant tal-eżerċitu tas-sultan ta' Aram, kien kbir quddiem Sidu u dan kien iġibu ħafna. Għax bih il-mulej kien tar rebħa lill-Aram. Isimgħuni aħwa, Naaman li kien Sirjan, xaġa interessanti, kien persuna bl-Ingliż jgħidulu nobli. Xi kultant, ħanejdilkom għax di fija lezzjoni kbira, da morru studjaw il-kapitlu, dal-kapitlu kollu mor studjaw id-dara, x'fek ħafna x'titgħallem. Xi kultant jiena u inti jimportana mill-kontest ta' umiltà u sinċerità u verità totali quddiem il-mulej? Kemm minnkom ġieli taħseb li inti umli għolli dej? Come on, ejja. Ġifieri intom taħsbu li intom kburin, ġifieri intom sallu għajdejkom. Kemm minnkom taħsbu li jintom umli, għalli diku. Come on. ħafna minna naħseb kollha kemm aħna. Xi darba oħra naħsbu, u le jien umli, u le dik umli, u le. Ismenna issa tinejlkom xi ħaġa, dar raġel kien jaħseb li huwa umli. Għaliex kien onorat, kien raġel li huwa ta' stima, anka Alla użah biex iġib rebħa l-reti jew stess. Men, dak il-favur tal-Alla fuqek. Imma meta inti taħseb li inti umli, Alla jerġa' jittestjak u jerġa' jiskwizjak. Ħalli nara baqalek xi ħaġa. Kulħadd jgħid awċ. Ħanidkom aħwa, jekk hemm xi ħaġa li l-għadu ma jistax imiss hija l-umiltà. Għax propja dak ma nstabx fih. L-umiltà. Dak ma nstabx fid-demonju, dak ma nstabx fl-Luċifru, l-umiltà. Naaman, il-kmandant tal-eżerċitu tas-sultan ta' Aram, kien kbir quddiem Sidu. U dan kien iġibu, ġifieri he used to look up to him, they looked up to him, they considered him noble. Dan kien iġibu ħafna għax bih il-mulej, kulħadd jgħid il-mulej. X'inhi di, ġifieri, il-mulej iffavorixxa dan ir-raġel. Murara inti u jien kif inħossuna kif nafu, ir-rebħa l-mulej ħajamel bina, sinjal li jiena umli, sinjal li jiena tajjeb quddiem il-mulej, sinjal li jiena okej. Alla tjużana, mela sinjal li aħna okej. Iżda r-raġel għat li s-soldat Albini kien lebrus. Kien lebrus. Immaġna kmandant, rebbieħ,
Alla birku, Alla ġab il-vittorja permezz tiegħu lill-pajjiż kollu tiegħu u l-re tiegħu, Alla żgur kellu jdejh fuqu. U ma dan kollu kellu l-lebra. Issa ma nafx jekk intomx I don't want to jump the gun kif jgħidu bil-Ingliż pas ġejdilkom qisu minn issa, imma tafu xi tfisser profetikament l-lebra u intom? Tafu xi tfisser l-lebra profetikament? L-lebra profetikament tfisser gburija. La hija marda, imma prophetically, spiritually speaking, it translates pride. Iżda raġel għad li kien albini, kien lebrus. Għad li kellu l-alla miegħu u Alla uża, kien lebrus. Jistalla jinqeda b'xaħat gburi? 1000%. Does that mean he's okay or she's okay għax Alla użaħ? Għax ta' inti fejn inti mal-mulej, dejjem Alla jkompli inizlek. Għax is-salna talla l-promotion l-ewwel ma tibda hekk. Deħlin fi staġun ġdid, mhux għax aħna deħlin fis-sena ġdida tal-kalendarju ġdid. Deħlin fi staġun ġdid għax dak kollu li tisir madwar id-dinja. Jekk hemm messaġġ bħalissa li Alla tgħid il-poplu tiegħu mhux id-dinja. Umilja ruħek. Umilja ruħek. Kun umli. Baxxi li jekk innifsek. Mhux tiġad baxxejt iktar. Mhux biżżejjed 3 snin iktar. Mhux biżżejjed tagħmel daqshekk xogħol iktar. Mhux biżżejjed inni nistenna iktar. Ara il-moment li inti taħseb li għamilt biżżejjed għadek m'intix biżżejjed. Aħna mhux nitkellmu fuq salvazzjoni permezz ta' wieħed Ġesu Kristu biss. Aħna nitkellmu kemm inti verament lest verament tidħol fl-art imweda tiegħek u tara il-fejqan mill-lebra. Li b'xejn iktar ma jista' jfejqek. M'hemm l-ebda mediċina li tista' tfejqek minnha, m'hemm l-ebda tabib li jista' jfejqek minnha, m'hemm l-ebda ikel. Imma hemm xi ħaġa li tista' tfejqek mill-lebra. L-umiltà. Titbaxxa. U ħafna titbaxxa. ħafna titbaxxa. ħafna drabi il-bniedem, ħanejt il-bniedem talla, mhux il-bniedem biss, il-bniedem talla. Għax jekk intom tarawx Nejmen, anzi anka ir-re ta' Naman, dak jżommu fi stima għolja u da għal da żgur jisħoqlu jiġi mfejjaq. Meta xi ħadd jgħidlek inti żgur jixraqlek li tiġi promoted, inti żgur iktar tiġi, inti żgur jixraqlek tiġi ordained, inti żgur jixraqlek tiġi magħruf. Ngħidilkom kelma naqa' goffa bil-Malti, fottik. Be careful. Oqgħod attent meta xi ħadd jgħidlek jixraqlek, jistħoqlok, ara għax inti tant ħdimt, għax inti tant tistanka, u għax inti tant tobdi, oqgħod attent. Għax inti minn għalik li inti għara jarfu kemm minna għomli u f'daqqa waħda ġejt it-testjat waħda nobis u għed tinduna li għadak m'intix għomli. Ajma, mulej Ġesu. Iżda r-raġel għatli Sultan Albini kien lebrus. ħarġu l-aramin bil-ġgajtijiet tagħhom u mill-pajjiż ta' Iżrael ġibu magħhom tfajla żagħżugħa. Li saret il-qaddejja ta' Mart Naman. Din kienet ludija. Darba qalet lil sida, mhux li kien sidi quddiem il-profeta li hemm f'Samarija, mhux li kien kieku sidi Naman immur għand il-profeta li hemm Iżrael li hemm mal-poplu tiegħi. Naman daħal ikellem il-sidu qallu, dan u dan ma qalet iż-żagħżugħa li ġibna mill-pajjiż ta' Iżrael. X'isima dil-żagħżugħa? Hawn xi ħadd jaf x'isima dil-żagħżugħa?
jaf, għaw ċaħat jizima dil-għaddeja skjava tfajla, għaw ċaħat jaf jizima. Din it-tfajla moħkoma waħwa. Din it-tfajla kienet maqbuda skjava mill-poplu ta' Izrael biex taqdi is-Sirjani. Il-poplu Sirjanaw. Kombinazzjoni bħalsa fid-dinja dejja b'gwerra bej Izrael u Sirja. Xejn ġdid imma. Il-lezzjoni jisimgħuha. Xaħat bla isem. Xaħat li m'għandux popolarità. Xaħat m'għandux identità. M'għandux badges, m'għandux titli, m'għandux ministeri kbar, m'għandux pożizzjoni, m'għandux itri wara isimha. Laqqas anka il-sultan stess ma qal isimha. Ma din il-mara moħħkom hawn. Din il-mara fejn jisimgħuni fejn Alla tkellem lill-Knisja, fejn tkellem lilek u lili profetikament. Din il-mara mill-ħażin li għaddet minna li kienet ġiet maqbuda skjava biex taqdi lill-laqdu tagħha pratikament fil-kamp tal-għadu tagħha, sabet opportunità biex tagħmel il-ġid minn flok sabet opportunità biex tgħid waslet fl-aħħar tiegħu waslet fl-aħħar. Laħqu Alla ġili isma' tiġi Kristjan jitkellem. Help us, Jesus. Jista' jkun dak il-Kristjan kont int stess? Ħafna Kristjani jisaqsuni mhux l-ewwel darba, Pastor, xi jrid minni l-mulej? Fejn iridni l-mulej, Pastor lili? Titnejlek fejn iridek? Fin-numru 7. Fejn? Dak xi flet, xiex, fejn xiex. Titbaxxa. Titbaxxa iktar. Meta taħseb li tbaxxa biżejjed. Aħjar ma ndellek xejn dak jaħseb minn moħħok, tbaxxa iktar. Ismawni, aħna met nisimgħu xejn ġdid jekk aħna nħarsu lejn Sidna Ġesu. X'għamel Ġesu? Tbaxxa. U reġa' tbaxxa naqra iktar. My Jesus. Hallelujah. Kellem int mulej qadis. Vers 5. U s-sultan ta' Aram qallu aqbad il-umur. Issa nibat ittra lis-sultan ta' Izrael. Mela s-sultan ta' Aram rrid bħal speċi ħan irrakkomandak. Ħan irrakkomandak mas-sultan, ħalli s-sultan jgħidek lilek. U mar u ħamiegħu 10 talenti ta' fidda, 6,000 xekkel ta' deb u 10 tibdilit ħwejjeġ. U l-sultan ta' Izrael wasitlu litra u kienet tajtek. Kif tasallek din litra qara, inkun batlek il-qaddej tiegħi Naman biex neħħilu l-lebra li għandu. Malli qara l-litra tas-sultan, il-re ta' Izrael, ċarra dil-bis u qal, mela jien xi Alla nagħti il-mewt u nagħti il-ħajja biex dan bat li bniedem ħanneħħilu l-lebra minn fuq. Mela kunu għafu għaraw li dan ta' sew qiegħed ifittex biex jaqbad miegħi. Ġifieri qed jaqbad biex qed itseksikni biex jaqbad ġlieda miegħi taqbid oħra miegħi. Issa ġara li Eliżew dak li kien il-qaddej, kulħadd jgħid qaddej. Dak li kien jaqdi, kulħadd jgħid jaqdi. Taħt Elija issa dan Eliżew li ħaddew il-porzjon doppja minn taħt missieru spirituali. Sama lis-sultan ta' Izrael kien ċarrat ħwejġu minn fuqu. U għalhekk bagħad jgħidlu, dan għaliex ċarrat ħwejġek minn fuqek. Għaliex qed tagħmel dal-fass kollu.
ħajjeġi għandi jibatu għandi tħabbeġ rasek issa mpoġġaħ jien f'postu. U jkun jaf li hemm profeta f'Iżrael. U marna man biż-żwiemel u bil-pompi kollha u bil-biż u bid-daq u bil-pom-pom girls u xew kbira u waqaf quddiem id-dar ta' Elisew, il-profeta Dalla. U Elisew bgħatlu messaġġieri jgħidlu laqas niżelu. Laqas mar jiltaqa' miegħu. Immaġina inti kull il-profeta Dalla, l-qaddej Dalla. Int li tixbaħ il-Kristu. Jiġi l-Prim Ministru ta' Malta. Jew jibgħat is-segretarju tiegħu, jew is-segretarju u jiġi wara l-bejbek. Jew jiġi l-Knisja, River of Love, xi darba ġejjin. U jiġu hawnhekk smajna li hawnhekk Alla jfejjaq in-nies. Min jaf kemm aħna ntuhom attenzjoni, kulħadd. Min jaf kemm aħna nagħtuhom nagħmluhom pompi u nolluhom u nagħtuhom importanza. Mhux qed ngħidlek li nkunu disrispettanti ma tagħtuhomx importanza. Imma kif kien jaħseb. Isimgħuni, Alla mhux dejjem jopera l-istess f'ċertu ċirkostanzi tafu. Sewwa, imma simgħuha. Da Alla qas mar jintaqa' marre ma' dan il-kap tal-armata u qallu batu l-messaġġiera. Immaġina inti, per eżempju, jiġi l-Prim Ministru, jiġi l-President, u jiena per eżempju, nibatlu dak it-tifel. Dak it-tifel żgħir. U da minn għalih ġej, jinnaf, ġej, il-Pastor Gordon jgħidu jgħidaw. U Pastor Gordon jgħiba d-dej, u nibat Daniel, jgħidu Daniel, murejt il-Prim Ministru, murejt il-President. Murejt il-CEO tal-Bank ċentrali Malta. Murejt għallu għallak il-pastor. Kol mandek tamel hekk. Iwa il-pastor id-dinja ruq jiġi jaran. Ismaw. Isma jisa jkun dak il-lebrus kontent. Li jina u inti forsi pretendejna għax jina ħdimt, għax jina qdejt, għax jina ent. Mela żgur li ismawni, jizgħu li jisħuq li. Daqs kam naħdem jien il-fellowship, daqs kam nġib nies li jilmu lej passer, jina. Allura, tispiċċa inti tippretendi. Il-moment li tibda tippretendi, tikkanċella lilek innifsek. Intom tgħaddilkom raskom il-ħsieb li jiena biex nieħu nifs u int. Alla kelli jgħinu biex nieħdu dak in-nifs. Tgħaddilkom raskom din. Biex nieħu nifs. Alla kellu jgħinni biex nieħu nifs. Jien ma nagħti xejn lin-nifsi. Jekk għandi talent u għandi pakkett sħiħ, ma tajt l-ebda wieħed minnhom li lin-nifsi. Qed tifhmu kemm hija qarrieqa il-gburija tibda taħseb li inti għax ħdimt u għax tinkajt u għax ent u għax jiena arbaħt u għax jiena għamilt ħafna sagrifiċċji. X'inhi l-problema? Jiena. Ħankomplu. Ejlu Spiritu Santu kompli kellimni. U Elisew batlu messaġġier jgħidlu mur inħasel 7 darbit fil-Ġordan. U ġismek jerġa' jindafek. Kemm minnkom mortu Iżrael? Kemm xi ħadd mortu Iżrael? Mortu tarawh il-Ġordan. Jien mort naraw il-Ġordan. Ħanejdilkom aħwa? Jien ma nafx kif kien dak iż-żmien, imma naħseb ħafna simili jew muxar minn tal-lum. Għax il-Ġordan huwa maħmuġ. Mhux fera li l-films iġibu l-ġessu qed jitgħammed b'biċċa ilma kollu kristalli le. Il-Ġordan miħmieċ. Inta ma taqbdu xi ħaġa jew mhux qed taqbdu xi ħaġa. Meta mort il-Ġordan, jiena bdejt nara nies jitamdu, daw għawet jitamdu, daw għet jinżlu bojot u jitulaw kannella. Bis-serjetà ngħidilkom ta'.
La xinu l-pjaċir toqgħod titgħammed Ġordan għax number one ma tiswilekx 1 cent iktar. Għax titgħammed il-Ġordan, l-importanti tkun taf li qed titgħammed fi Kristu. Imma ejna mill-mod x'fiha speċjali għax hemmhekk tagħmmed Ġesu. Meta tagħmmed Ġesu, Ġesu qed iwassal messaġġ globali għan-nazzjonijiet u għall-ġenerazzjonijiet kollha tad-dinja. Lest li tinżel todos fil-ħmiġ. Naaman iżda s-saħħan u tal-għalu. Naħsebaw xaħat jiġi minn Naaman Malta. Ara, għal jien qed bejni u bejn ruħi li ju kien se jaqbad u joħroġ xieqaf qudiemi u jsejjaħ iżem il-mulej Alla tiegħu u jxejjer idu fuq il-ġrieħi. U jneħħej lill-lebra. Jekk ma tridx tiżid diżappuntat, kisser l-aspettattivi kollha tiegħek. Għax l-aspettativi, expectations, are setting you up for a big fall and for a big offense. Għax jiena mhux hekk stennejt minn għandi. X'għamil? Qatt ma stennejta minn għandek. X'għamil? Vedi kont qed tistenna minn għandi. Beda jipretendi li dali ġel profeta u kemm xejjer jridu. Xi wħud minna konna nieħdu pjaċir npoġġu jdejna fuqu u narawh jaqgħu jitriegħed taħt l-art taħt il-qawwa tal-Alla. Jaqgħu Abana u Farfar. Ismi jiżbieħda. Abana u Farfar ix-xmajjar ta' Damasku mhumiex aħjar mill-ilmiet kollha ta' Iżrael. Ma nistax ninħasel fihom u nindaf. U daru telaq irrabjat. Imma l-għaddejja li aħna ma nafux iżimha rasqet tiegħu lejh u għalklu. Missier, ikkalma naqra, cool down, bro. Ejt il-dak daħdej, cool down, man. Cool it, bro, cool it. Tinnota li inti meta tinti tirrabja ma tarax ċar. Meta inti tirrabja ma tibqax tirraġuna. Min jaf kemm Kristjani inkluż hawn fostna u possibilment anke jien għax irrabjajna, għax telalna, min jaf kemm tlifna mirakli, barkiet, breakthroughs. Għax telali, għax irrabjani, għax qabżitli, għax ġbajt nistenna, għala stenni iktar. Intom menta, ħanilkom aħwa. Il-mulejtikom il-grazzja, inkluż lili. Nis isma xejtejt l-Ispirtu Sant. Isma bir-reqqa. Għax din hija l-kelma tal-Ispirtu Santu. Inti ma tirrealizzax li l-Ispirtu tal-Alla tittestjak. Inti ma tirrealizzax li Alla qed jarblek. Taħseb il-passer qed jarblek. Taħseb l-apostlu qed jarblek. Naqsek inti, ċe, platikka. Inti taħseb id-djaknu qed jarblek. Inti taħseb il-oħt jew ħuk wara l-bar qed jarbluk. Min jiżbalja għandu jiddem. Imma intix tinduna li Alla jgħaddik minn test. U xi ħud Kristjani qed jiffeljaw it-test. Kemm il-darbettilkom f'kull sitwazzjoni tgħaddi minnha qalbek qed tiġi ttestjata. Kulħadd jgħid id-dalba warajja minn qalbek u jalla tgħidhom minn qalbek. Mulej, eħlisni milli nippretendi. Deliver me, Lord, from pretending something. When you pretend, it's going to be close to your end.
il-missier għarklu dil-qaddejja. Li kieku l-profeta qallek xi ħaġa kbira ma kontx tagħmilha, għaliex qed tagħmel dal-fas kollu. Mela kemm iżjed meta qallek kull ma qallek ħasra, inżel u tindaf. What's the big deal? Ikkalma naqra x'ħaditla fil-fejqan. Ikkalma x'ħaditla fil-breakthrough. Ikkalma għax kważi waslet dik il-bomba kbira li ilek titlob għaliha u tisena liha u għax telalek u għax irrabjajt u ma kellekx qattra paċenzja, ħaditla f'kollox! Kulħadd jgħidha warajja, il-ħinijiet tal-mulej mhumiex il-ħinijiet tiegħi. L-istaġuni tal-mulej mhumiex l-istaġuni tiegħi. Bħalma darba qalli, darba xi ħadd povru li issa jagħmel parti mis-seba' visti tal-Knejjes ta' Malta. Sewwa qalli jien inni hawn 6 snin ta' meta ħadd tagħmilni djaknu. Għax għedt li hekk mhux qabel snin oħra. Taf xed jgħidli qed nippretendi. Wasalt. Iffejli għat-test. Ara minn issa, sakemm Alla jsejħilkom u jalla l-kol kemm intom issejħu lejn il-mulej fomor twil u kbir u tagħmlu ħafna ġita l-kassa l-Natalla. Minn issa, sakemm Alla jsejħilkom kull jum ħataddik Alla ħajaddik minn testa u milta. Anka lili. Anka lili. Ma uħħat li ma jiġix it-testjat bir-ritmu tas-seba'. Kull jum. Kull jum! Halleluja. L-Ispirtu tal-Alla jgħid ikellimkom. Mela dan niżel fil-Ġordan. U għodos kemm 7 darbiet bħalma qallu il-profeta. Mhux bħalma qallu moħħu jew x'jaħsebu u x'jidillu 7 darbiet. Il-bniedem Alla u l-profeta Elisew qallu u ġismu raġa sallu qisu il-ġisem ta' tfajjel żagħżugħ u ndaf mill-lebra. Ħantikom naqa' xenarju. X'sar? Inti lest li titħammeċ. Lest li titħammeċ mhux mad-dinja ta' ngħidilkom. Lest li titħammeċ għal Alla, għal Kristu. Lest li tabbanduna lilek innifsek. Lest li tħalli lill-Alla jollik. Lest li tħalli lill-Alla jirrilisjak. Lest li tħalli lill-Alla jumiljak. Tidnejlek x'għamel? Tidnejlek l-Iskrittura tgħallem? Jekk ma tħallix lill-Alla jumiljak, ix-xitan jumiljak. Dak huwa prinċipju bibliku. Jekk ma tħallix l-Alla jumiljak, ix-xitan jumiljak. Meta aħna nkunu għadna żgħar, nkunu karnali, u anke żgħar fil-mulej, u mhux kemm taf Bibja tagħmlek kbir, kemm kapaċi tapplika il-Bibja li inti taf timmaturak. Għax hawn min jikkwota l-Bibji u bil-versi b'parlament u tajjeb, imma bla sekk. Ma jfissirx li int matur. Halleluja. Meta aħna nkunu għadna karnali moħħkom hawn. Jekk intom tindunaw Ġesu li għex u laħaq il-qofol tal-maturità, qatt ma pretenda xejn. Qatt ma uża mill-ebda drittijiet tiegħu. Ħa dak kollu li ma kienx ħaqqu. U dak kollu li kien ħaqqu ma ħadux. Filippin 2, vers 5. Baxxa lilu nnifsu u
xejjen lilu nnifsu ġab lilu nnifsu fix-xejn sansitra sal-mewt u l-mewt tas-salib. Naaman. Timmaġina inti daw ir-raġel. Raġel, gwerrier, stimat, nobli. Raġel li kien kulħadd iħares lejhu lejra tal-pajjiż, bruxma ta' nies madwaru, bil-qaddejja tiegħu, bis-soldati tiegħu. Isimgħu. Kellu jumilja lilu nnifsu. Jinżel ġo għaddira tal-Ġordan maħmuġa. U kulħadd qed jaraw. Il-poplu tiegħu qed jaraw. U kellu jitbaxxa lilu nnifsu. Jinżel. U jodos! All right, that's it, Lesti. Għamilta. Għamilta, għamiltli. Mux hekk li biex nagħmel għamilta. Il-lebra dal-qed. Għadha ma telqitx. All right, ejja ħanna ġa nagħmilha ħalli nkun żgur li għamilta sew kif qed li int. Għadas, erġa' taħt l-ilma maħbuġ. Mneżżaw is probably nofsu għarwin. U l-komplement tal-ħwejġ li għandu fuq, maħmuġa jintnu issa. All right, issa sekk, les, għamilta darbteħ ħalli nkun żgur li għamilta sew. Telqet il-lebra. Mulej. All right, tlieta trinità, all right, mela ħana mela tlieta darbiet, għax fuq tlieta toqgħod il-borma bil-Malti ngħidu aħna. Mela tliet darbiet żgur ikunu okej, biżejjed tliet darbiet, uwejja, come on, uwejja pastor, tliet darbiet biżejjed, tliet darbiet, come on. Tliet darbiet, trinità, das fl-ilma maħmuġ. Trinità, il-numru speċjali, dak numru speċjali trinità żgur ħankun infejja issa. Telqet il-lebra. Kemm min għalina nafux? Kemm min għalina li ħana bravi, vera? Il-lebra dem. Issa żejjed, tlieta darbiet mhux tlieta darbiet. Tlieta kemm biżejjed, tlieta. Erġa'. All right, issa terġax tgħid li ta' wara ħanerġa' ninżel mela. U reġa' niżel. U tella. Ara ma terġax tgħid li issa issa żejjed. Iwa, għamilt erba darbiet, mux biżejjed, 4 xhur, 4 snin, 40 sena, wejja mux biżejjed, 4, wejja, come on. Tlieta ma għamilniex, imma 4 sa tiġix tgħid li leqa. Inżel fil-Ġordan. Ilma maħmuġ u biljelek innifsek iqaf pretendi. All right. 5 n-numru tal-grazzja. Disgur ħa taħdem. Issa l-waqt. Wasal l-istaġun tijaj tal-breakthrough. 5 is grace. Mnaf li issa zgur għet nħossa ġeja. Għet nħoss xaħġa, għet nħoss il-teċtix. Għax għet nħossu ek, għet nħoss il-prezenza tal-la maġismi kollu u zgur ħan fi, issa zgur ħan għara dak il-breakthrough, issa zgur ħan għara dak il-miraklu li nini, għax lag 5, grace, ma let's go, all right. Grace! Nipretka l-grazzja jiena, kif jista' jkun? Grace, u għajja, kif jista' jkun? Ma jistax jkun li ma ħadmitx.
fil-grace, jina bidka fil-grazzja, mola jaħi fil-grazzja. X'qal il-mulej? 7 darbiet. Qed titlobu minni. Belebqa bil-lebra. Taf kemm hawn Kristjani bil-lebra? Għaliex meta tinżel fil-Ġordan, number 1 bħalma tgħid il-Bibja, tinżel. ħadd ma jitla fil-Ġordan, kulħadd jinżel fil-Ġordan. Battuha l-kelma profetika tinżel. ħadd ma jitla fil-Ġordan, kulħadd jinżel fil-Ġordan. 6. Is-6 xi jfisser issa? Min jaf kemm meta nkunu wasalna man numru 5, ġbajt ħanieqaf hawn, naqsek tiġix tgħid iktar, ma rridx niġi iktar fellowship, ma rridx impompli iktar ministeru, ġbajt issa this is too much, mhux veru le jiena naqsek ħanċedi kollox. Ma rridx naħfillu, ma rridx naħfrilha, ma rridx irid bax xejgli, naqsek la ma ħadmitx fil-grazzja żgur ma ħadaħdem imkien. Tippretendi terġa'. Intotalat. Taf kemm hawn Kristjani jħossuhom intotalati? Taf, saqsilek innifsek, tħares lejn ħadd. Taf kemm hawn Kristjani jħossuhom intotalati? Sitta. Erġa' nżel 6 darba. X'mistħija u dawk in-nies kollha. Dawk qalu li jiena ħajkolli promotion ma t-tielet waħda, tiġa 6 waħda. Għadu mordnanix. Għadu ma qabbadni xejn. Għadni ma rranġajniex, għadlu basta jgħidu bil-mirakli, għadni ma fiċ, mara mhux vera, daw kollha ħmerijiet, kollha ġent għall-moħħ. Inżel fil-Ġordan. 6. Erġa'. Mulej, naf li 6 tfisser il-numru tal-bniedem, mela this has to be it. Dan huwa. In-nur għada jem, ma nistax nifhem. Iwa mela mhux vera da kollha meda. Forsi mhux irrida tal-la wara kollox. Moħħkom hemm aħwa. Moħħkom hemm Kristjani. Taf kemm jefqu hemm, taf kemm nies jefqu hemm. Ikunu viċin il-miraklu jaħażra. Viċin. Mela li ara ħammur il-Knisja l-oħra għax hemmhekk jgħidu li Alla mhux hemm ifejjaq, mela żgur li dawk għandhom ir-raġun għax jiena s'issa għadli ma fiċ. ħammur imma, ara mu ħammur imkien, għax wara kollox kulħadd li jridu jagħmel. U daw kollha jipritkaw għalli jaqbillhom huma. Ħanejlek aħwa in-numru tal-bniedem. In-numru tal-bniedem huwa jekk inti ninnota huwa qabel in-numru tas-7. In-numru li kważi wasalt imma għadek ma wasalx. Kemm abbortijaw viżjonijiet, sejħiet man-numru 6. Kemm abbortijaw sejħiet pjanijiet Alla. Kemm abbortijaw il-pjanijiet Alla jħasra. Għallimni mulej not sa 7. 7 tiegħek jista' jkunu 7 xhur, jista' jkunu 7 snin, jista' jkunu 50 sena. Għal dak li Alla jrid jgħaddik minnu. Għax għal Alla mhux kemm, mhux meta hija importanti ħafna infatti fil-kalendarju fil-mixja Kristjana. Imma il-xiex, x'ħassir minn dak kollu inti? What are you going to become out of all of this? X'ħassir minn dak kollu?
Alla iktar jħu pjaċir fil-proċess tiegħek milli fit-terminu ta' xilħaqt. X'sirt mhux akkwistajt. Sirt. Number 6. Number 7. Jinżel l-aħħar waħda. Il-kelma tal-mulej tibda taħdem, tibda tjela. Skont il-kelma tal-mulej. Mux taħseb int, mux jidellek int, mux kif jafeltellek inti, mux dellek inti, mux tippretendi inti. ċqallek il-mulej? ċqallek? U inti qomt minn dak il-ħmiġ ta' umiljazzjoni. Ftakar meta jina nitbaxxa, meta jina inti nitbaxxew fil-Ġordan, nizlu fil-Ġordan. Number 1, kull darba li dan daħal taħt l-ilma, Naaman temporanjament sparixxa. Għalhekk kienu inti nitamdu fi Kristu għax hemmhekk aħna nitamdu niġu nisparixxu taħt l-ilma suppost. Ma nidrux, temporanjament ma nidrux. Biex meta nqum ma nkunx qed nqum iktar Gordon, Edmond, Mario, Mari, Joseph, nqum issa Kristu. U inti u tiela toħroġ minn dak il-ħmieġ. Il-lebra sparixxi. Sparixxi. U fiqt. U mort tagħmel festa. Ma tisir festa ħafna ikbar fuqek fis-sema. Għax issa sir dak li Alla iridek issir. Issa fik jidher iġbija l-immaġni tal-mera ta' Kristu. Ma' s-seba. Għalix? Għax is-seba hija dak li jagħmel lili u lilek komplut. Dak li lili u lilek jagħmilna f'għajnej Kristu perfett. Dak li lili u lilek jagħmilna fil-Kristu ma jonqosna xejn. Dak li lili u lilek jidaħħalna fil-mistrieħ. Dak li lili u lilek jidaħħalna fil-rebħa. Dik. U aħna deħlin f'staġun ġdid. Deħlin s-sena tal-kalendari ġdida. Dak kullu li tiġri madwarna madwar id-dinja. Jekk inti tinnota ħafna minnu huwa minn fuq ippumpjat bl-arja tal-gburija. Innota. Xi ċelebraw id-dinja. U Alla lilek irid jimlik bl-umiltà. Għax hemmhekk fajnejn Alla. Alla jista' jgħid hawn u ibni għażiż. Jien fih ħsibt il-għaxqa tiegħi. Meta jsib il-għaxqa tiegħu fik? Meta inti tkun fil-Ġordan. Tbaxxa minti xejn. U issa qed tikber, qed timmatura. U meta timmatura inti ma tieqaf tfittex l-identità tiegħek x'issa taf minn int. Meta tkun għadek karnali u żgħir fid-dil fil-mixja tiegħek fil-mulej, trid l-approvazzjoni, trid l-attenzjoni. Qed tfittex l-identità tiegħek. Ma meta inti taf issa li m'inti xejn għalik innifsek, issa timmatura u jibda jidher fik, jirrefletti fik fi Kristu Ġesu. Issa x-xitan m'għandu l-ebda sejf fuq ħajtek. Għax m'hemm xejn bħalma qal Ġesu. Għal ix-xitan, il-prinċip ta' din id-dinja ġi, imma m'għandu xejn fija. The prince of this world has come, but he has nothing in me. Il-mulejt jena l-grazzja li u lilek li diġa tajjilna jena u inti s-serdu nimxu fija. Li jena u inti b'wiċ ret nistaw nejdu mux għax teorija u għax erba marret zejna skettura. Ma vera nistaw nejdu, ix-xetan mandu xej fija.
U jekk qed baqalu qed nimnaqa gburija fik, qed baqalu tiegħu fik. U darrari għalhekk kif ħa nikber jiena u inti fl-umiltà. Praise and worship come. Kif ħa nikber jiena u inti fl-umiltà? Nikber fl-umiltà billi ħantikom daw il-punti. Ħantikom daw il-punti malaj. Ikdbuhom. Number 1. Ikber fil-paċenzja. Love is patient. Paċenzja. Il-paċenzja ma tistax tgħid sar il-ħin jew issa too much. Paċenzja. Ikber fil-paċenzja. Hu paċenzja b'oħtok, hu paċenzja b'ħuk, hu paċenzja bil-pastor, hu paċenzja bil-diakni. Diakni ħudu paċenzja b'dawk ta' taħkom. Ħudu paċenzja b'xulxin. Tweġġaw xulxin. Id-diakni intom responsabbli. Infatti ħan nitkellma issa stess sewa dil-Knisja u naħseb għall-Knisja kollha. Id-diakni xogħolkom mhuwiex xogħol pastorali. Il-xogħol pastorali huwa fidejja. Ma rrid nara l-ebda diaknu iċanfar il-ħadd. Imma laqas ikiku, ibnu lil xulxin. Saħħu lil xulxin. Jekk inti ħatgħaddi, jekk jiena u inti rid nikber fil-paċenzja u rid nikber ukoll li nitgħallem nistenna, irid nikber ukoll, isimgħu bl-Ingliż jgħidlek I have to remain teachable. Irid nibqa' kapaċi nitgħallem. Remain teachable. ħafna min-nies, ħafna mill-Kristjani ta' valex jaqgħu u jimmissjaw posthom fil-ġisem għax jaħsbu li tant saru bravi issa. Għax qed jerġa' jidħol il-gburija tal-pretendar, ma nafx kif tgħidha bil-Malti. Tippretendi. Sewwa xi sajn wasaltu għax jiena ħdiemtu għax jiena għaltu. Tibda timmissja postok. Tibda diħla l-gburija, tibda titħassar u meta tidħol l-gburija ma tibqax tara ċar. Pretenzjoni, tibdaw jitlu pretenzjoni. Mela number 1. Patience. Itlob il-mulej. Jekk inti, kemm minnkom titolbu l-mulej biex jagħtikom il-paċenzja? Ħajbatilkom lili. ħajbatilkom id-djaknu, ħajbatilkom il-missierek, ħajbatilkom l-ommok, ħajbatlek il-ħuk, ħajbatlek il-loħtot, ħajbatlek il-raġel, ħajbatlek il-mara. Bekk ħadekber fil-paċenzja. Għax inti minna li issa, imma li tgħidlek le bħalissa t-test. Xejdenna Ġesu. Il-ħinijiet u l-istaġuni mhumiex fidejkom. Mhux hekk jgħid il-mulej. U raqra għattija tal-Apostli kapitlu 1. Għaliex tkun taf meta u fiex ħin. Inti l-importanti li tkompli jimxi bil-paċenzja. Paċenzjuż. Ma kemm għandhom paċenzjuż? Sakemm ngħidlek jien. Sakemm għadbaqalek. Għadak number 1, għadbaqalek sitt oħra. Number 2. Itgħallem stenna. Itgħallem stenna. Taf kemm hawn affarijiet li jiena nixtieq? Ħanilkom xi ħaġa trid. Jiena nemmen fil-fejqan. U rajt il-fejqan, u rajt il-mirakli, u rajt il-ħelsin, u nirringrazzja l-Alla u nagħti glorja biss lilu. Jiena kelli, ħanilkom xi ħaġa, għax forsi ħafna mid-drabi aħna ma ngħiduhom żew l-affarijiet, mhux għax ma rridux, forsi ma jkun hemm ċans iċ-ċirkostanza li tgħidha. Meta jiena kont ballarin, jiena kont nerfa n-nisa. L-irġiel qatt ma rfajthom, l-irġiel n-nisa kont nerfa. U waqt li darba qed nerfa n-nisa, konna nerfawhom nisa hekk. I tore muscle f'sidri. Taf kemm inni nemmen il-mulej għal-fejqan. Mill-inqas, 20 sena. F'20 sena dejjem iddikjarajt il-fejqan u emmint il-fejqan. Riċenti mort konferenza oħra, kooperazzjoni ta' E21 ġewwa Katania. Kien hemm healing service mingħajr ma naf fit. Għazek, m'għandux jibboderjani iktar.
Xej, zero. M'għandux jibbadirina xejn iktar. Dakinhar fiqt. It's about time. Wara 20 sena. Issa, m'għandekx għalfejn tistenna 20 sena. Imma ħajkun hemm affarijiet fil-ħajja tiegħek li inti titkompli temmen. Isma' jiena 20 sena, Abram għamel 25 sena. Qabel marja l-libnu l-ewwel wieħed, imma x'qal 20 sena. Jiena missier ta' ġenerazzjonijiet. Min jaf kemm daħku bieħu fil-żafjat ta' bieħ. X'il-fidi dejjem nissejjaħ dak li mhux, daqsik ikun. U jiena 20 sena kont ngħid jiena nfejjaq. Qatt ma kont ngħidilhom għax jiena marit, jew għax għandi marda, jew għax għandi xi ħaġa. Issa tista' tgħid il-aħwa jitolbu għalik u jitolbu miegħek, ma fiha xejn b'da ħażin. Imma jiena kont naf fejn jiena fil-fidi li jiena emmint li seħħet. Amen. Rajt nies ifiqu f'ħakkatajn, ħafna drabi dak ma jkunux fejqan ikun miraklu, sewwa. Imma il-fejqan, dal-wieħed partikolari kien hemm affarijiet li fiqt minnhom ħafna iktar malajr fi ftit sekondi, ftit minuti. Sewwa. Imma da. Jista' jkun minn Alla rid jallibni xi ħaġa minna dik. Imma ma għamilx 20 sena sejjed għax naħseb Alla ma rridx ifejjaqni dan. Għax le. X'inhi l-kelma tal-mulej għalik? Amen. Number 3. Ara ġejjin. Il-formola biex inti tkun omli. Tibqa' omli u tgħix omli. Servi. Mhux servi bit-gergir jew bil-ġlied. Servi. Għax meta servi bil-forsi titbaxxa. Servi. Aw Kristjani madwar id-dinja kollha ta' mhux Malta biss. Suckers. Qatt ma jservu men. Sidna. L-ikbar għaddej. Servi. ħad itgħallem. Xi tfisser parti mill-ċavetta, mill-formola biex inti tikber. Servi. 4. Raba. ħafna di jaħsbu lejja xi dawwa din il-kelma ħafna Kristjani. Is-sottometti. Submit. Ammirajt il-pastore Joe Borrello. Kell signore li benedica, strabendica, mio caro fratello. A Palermo. Meta għalin pastor, u meta l-apostlu fuq jgħid li x'għandi namela, u ma jkollix aptit namela. Hemmhekk operaw hawnhekk, ovvjament. Hawnhekk jekk il-pastor għal xi ħaġa li djaknu, jew pastor għal xi ħaġa lil elder, sewwa, jekk bħala apostlu ngħid il xi wieħed bil-pastors li huwa taħtni. Jien taħt xi ħadd ukoll. We all submit somewhere and we all submit to someone. Aħna kollha nissottomettu kull x'imkien u kollha kemm aħna nissottomettu lil xi ħadd. Hemm xi ħadd li nissottometti żgur kull jum jien. Apparti lil Alla lil Marti. Fiex, mhux f'affarijiet ta' direzzjoni u ministeru, f'affarijiet tal-bżonnijiet tad-dar. Meta l-mara tgħidli aħsel il-platti. Aħsilhom. Ġilet la m'għandix xans, nkun onest magħkom ukoll. Sewwa, nkun maġġel, jew għamel li xi ħaġa. X'qed nagħmel meta nagħmel hekk? Qed nissottometti għal bżonnijiet tal-mara jew tal-familja tiegħi. Jiena wkoll nissottometti ħadd fid-dinja li ma tissottometti u iktar ma titgħallem tissottometti, xejn il-mulej. Iktar ma tumilja lilek nifsek, tbaxxi lilek nifsek, iktar Alla. Jollejk. Għax iktar ma inti kapaċi tbaxxi lilek nifsek tirgalla qed turih kemm kapaċi jafdak. Simple, ħasra. Imma jett. Such a big deal for many. U l-5. Obdi. U ħanejdlek. Obdi mal-ewwel. Obdi mingħajr argumenti. Obdi mingħajr gergir. Obdi bir-ringrazzjament, grazzi mulej li inti sibtni denju. Għamiltni denju biex nobdik, biex naqdik. U kif ħanobdi l-Alla? Billi naqdi l-poplu tal-Alla. Billi nservi l-poplu tal-Alla. Jina l-pastor ta' din il-knisja. Apostlu f'dan il-pajjiż u fuq knies oħra u pastors oħra u leaders oħra. Jien sallum il-ġurnata għadni ngħaddi għan-nies bil-karozza tiegħi, immur għalihom. Ma nara big deal, imma qed naqdi. Naqdi. Hemm ħafna affarijiet oħra li naqdi fihom, mhux qed indoq it-trombi, ma ngħidilkom xi ħaġa waħda.
أمين أخوة تكلم الليلة المولاي. Grazie Gesù. الليلة في دان استاجون كل خاطر تقوم بالوفقة. ادخلوا في الريتمو بروفيتيكو تالسبع. كل خاطر يطلب مني يسستس. أو شغلت الليلة جديدة لأول ضربة اللي باسترينا ريت ناتي خايت الجسو الليلة. أو شغلت الليلة لأول ضربة شيء اللي نشيت ناتي خايتك الكريستو. تكون السالفات، تكون امبويات من جديد، تكون تقول لي أنت مملي بالسبيرتو سانتو المولاي وسيتو السالفاتور تخايتك. أو شغلت أولي ديك أو شغلت الشيء تخايتك الجسم. أو شغلت اللي باستر كلب بزون اسمتك المساج. أو شغلت اللي أما اسمع كمان مش كلك معنا نبزون نسمع مش كلك معنا. من إسا سكم جسوي سيخلق الجنة ده المساج حيكون بزون كل يوم. أنا في أنت مساج الفيئان مش حيكون بزون كل يوم. فيئان فوق الجنة مش حيكون بزون كل يوم. فيئان مساج فوق الفيئان مش حيكون بزون كل يوم. مساج فوق الفينانسي مش حيكون بزون. فيئان فوق الأملتاع إيه كله كل يوم. طلبوا معي هيدا الطلبة كل حد يطلب معي. أنت فوق يوتيوب وفيسبوك وتلفزيون هيدا الطلبة معي أساس. وهيدا من قلبك. ده هو الأول باس تاع أملتاع. متى هنا نايدي؟ هنا عندي بزون سالفاتور. هنا عندي نشتي انسالفا. هنا عندي بزون نكون مغفور من ذنوبي. هيدا طلبة ورايا من قلبك. هيقولوا مس قديس. Grazie a Gesù. Lui è l'esempio perfetto ليا all'umiltà. علمني تا كل يوم كيف نباشر لنفسي نملي لنفسي. جسو مولاي تياي ولا تياي نعمل انت متالية فوق الصليب وبرمست الموت والأومن تياك انت سالفايتني. نملي روحي قدامك مولاي. أغفر لذنوباتي. هنا وكل نغفر للكل من وجاني. نغفر من قلبي. باركم مولاي. مولاي جسو كومبلي علمني الريتمو بروفيتيكو تالسبع وغلوريفيكا اسمك في الحياة تياي. مولاي تياي ولا تياي انتي جسو السالفاتور تياي. امين. كنت عندك الطلبة لهم على ضربة سالفات مغفور منه بيتك اللي اسمك جيب مكتوب في كتب الخية. استعمل كتب فريد. نمبر 1 ابدا اقرا البيبيا كل يوم. اقرا البيبيا كل يوم. نمبر 2 تكلم مع المولاي في الطلب. فاخر ورينجراتسيا ده كل انك بزون تطلبوا له. ونمبر 3 الشيرك. اي الكنيسه ما تشتا. اسمعني الفات اللي انت تجي وتكون بارت من الكنيسه وكله بس سينيال تاع أملتاع. لوك الكريستيان اللي تسمعوا وانت تجلينا مرتين بموركين تنالك شنو البروبلم ديالك. You need this message every day. منتش كاباجي تكون أملي. منتش كاباجي تكون أملي. من هذيك اللي انت كريستيان على راسك وفيرو على راسك عشان تاخذها على راسك وهذا نوبس. اش بلا تدودني تياك تقول ما انتش أملي. اش ديك مش هتدودني تجاه تأملي. اش يما عندي بزون كنيسة يما عندي بزون باسترز. بالدارة تفاحيار من جيسو كريستو نفسه. كونوا أملي. كونوا أملي. امين. الباتشي معكم إذا هو نراكم الجمعة الداخلة. نفكركم الجمعة الداخلة نيو ييرز سوري كريسماس ايف ونيو ييرز ايف عندنا سيرفيس هناك يبدا في العشيه. كريسماس ايف عندنا الكريسماس سبكتاكولار من السبع القدام من بعد عندنا الكاندل لايت كوميونيون سيرفيس. نيو ييرز ايف وكل عندنا من 8 القدام فين عندنا كوميونيون سيرفيس ورينجراتسيامنت سيرفيس تاع رينجراتسيامنت وثانكس جيفينج سيرفيس. ومن بعد اون ذا 26 كول في 26 تدان ام كريسماس سبكتاكولار من 7 ل 8 ونص. ايوه وراو دان الشو صبيح كانت موسيقى فيلمات كوستوم صبيح سيناريو صبيح لصوا وتاخذوا بيجي وتكونوا مباركين. نباتش معكم نراكم الويكند الجاي. God bless you. هاليلويا. That's a brother here. Thank you.